Il-ħaddiema fil-Freeport ma daħlux għax-xogħol dan f'azzjoni industrijali msejħa b'solidarjetà ma' 6 impjegati li ġew sospiżi wara li ma ċċettawx li jidħlu aktar kmieni għax-xogħol. Jidher li l-kumpanija talbet lil xi ħaddiema jidħlu x-xogħol 4 sigħat qabel il-ħin, però ħaddiema li rrifjutaw u daħlu fil-ħin normali tagħhom ġew sospiżi. Kien hawnhekk li b'solidarjetà l-impjegati l-oħra ma daħlux għax-xogħol u nġabru barra l-Freeport. L-azzjoni industrijali bdiet fis-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu bil-ħaddiema jistennew xi aħbar minn laqgħa bejn rappreżentanti tal-General Workers Union u l-Freeport. Segretarju tat-Taqsima tal-Avjazzjoni u l-Qasam Marittimu fil-General Workers Union Sandro Vella starma news li dawn l-azzjonijiet huma konformi ma' direttiva tal-Unjoni Ewropea. Direttiva li tajt li l-ħaddiema ma jistgħux jaħdmu għal ċertu sigħat u jkunu sfurzati minħabba li jista' jkun ta' periklu għal saħħithom.